Ġie ppubblikat l-istħarriġ ġenerali tal-Popolazzjoni dwar l-użu tal-alkoħol, it-tabakk u d-droga f'Malta l-2023 li analizza x-xejriet tal-użu tas-sustanzi fost residenti Maltin ta' bejn 18 u 65 sena. L-istħarriġ jsirkula xar snin kien ibbażat fuq madwar 3400 kwestjonarju u jipprovdi stampa rappreżentattiva tax-xejriet tal-aħħar żewġ deċenji. Huwa jkopri l-alkoħol, it-tabakk, il-kannabis, drogi illeċiti u bir-riċetta, kif ukoll oqsma emerġenti bħal vaping u l-kannabis mediċinali. Ir-riżultati juru li l-konsum tal-alkoħol ta' kull xahar baqa' stabbli, bżieda notevoli fost in-nisa u indikazzjonijiet ta' użu riskjuż fost porzjon sinifikanti ta' dawk li jxorbu. Min-naħa l-oħra l-użu tat-tabakk kompla jonqos b'differenzi dejjem jonqsu bejn l-irġiel u n-nisa li jpejpu. L-użu tal-kannabis huwa l-aktar prevalenti fost adulti żgħażagħ, speċjalment irġiel u ħafna jibdew fl-aħħar tal-adolescenza jew fil-bidu tal-età adulta. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon ħabbar li se jiġu msaħħa l-miżuri ta' prevenzjoni, inklużi twaqqif ta' korp ta' koordinazzjoni tal-prevenzjoni. Trends huma dak li huma, pajjiżna għandu l-issues tiegħu, imma li mbagħad jagħmel hekk kuraġġ hija l-ħidma li qed issir tajjeb. Jiġifieri bħala pajjiż huwa pajjiż li nemmnu f'da settur, li nemmnu li kulħadd ħaqqu t-tieni u t-tielet u r-raba' ċans u nista' nassigura li dik it-triq ħanibqgħu nagħmlu fuqha, mhux niġġudikaw lin-nies imma ngħinu lin-nies. Min-naħa tiegħu il-kap tan-National Focal Point Manuel Ġellel qal li l-istħarriġ jenfasizza wkoll il-ħtieġa għal aktar azzjoni dwar il-konsum tal-alkoħol. Għal dan l-istħarriġ għall-ewwel darba daħħalna dejta wkoll relatata mal-użu tal-vapes, nafu li bħalis li dawn qegħdin ħafna iktar invoga milli kienu f'dal aħħar snin, 10 snin ilu dak il-suġġett ma kejjelniex, u jidher li hemm ovvjament dak l-aspett li qed iżid ukoll partikolarment fost il-popolazzjoni żagħżugħa. Inqas ma' persuni huma aktar maturi imma fost il-popolazzjoni żagħżugħa jidher li hemm traction f'dak fl-użu ta' dik il-sustanza.